Sas-sena 2020 irridu naraw li l-kummerċ bejn il-pajjiżi tal-Commonwealth jitla għal $1 triljon li jfisser id-doppju ta' dak eżistenti. Hekk stqar il-Prim Ministru Joseph Muscat filuq iż-żjara tiegħu f'Londra waqt ikla tal-Kummissarji għolja f'Guildhall. Il-Prim Ministru Malti li huwa wkoll iċ-Chair Officer tal-Commonwealth qal li fit-3 snin li ġejjin Malta hija determinata li tara l-Commonwealth jieħu iktar deċiżjonijiet assertivi u influenti, filwaqt li l-gvernijiet jieħdu iktar azzjoni fuq ir-radikalizzazzjoni tal-immigrazzjoni, pjani biex tkun eliminata l-korruzzjoni u iktar miri għal żvilupp sostenibbli. Il-Prim Ministru rrefera wkoll għat tkabbir ekonomiku li huwa primarjament dovut għas-settur privat u għaldaqstant ħeġġeġ għal aktar dialogu bejn il-pajjiżi. Il-President tar Royal Commonwealth Society Lord Howell tkellem dwar iż-żieda fl-esportazzjoni lejn iċ-Ċina u rrefera għal pajjiżi li għadhom qed jiżviluppaw u li qed jagħtu sehem importanti fid-dinja tax-xogħol. Eżempju hu dak tal-Indja li qed tipproduċi mal-500,000 inġinier fis-sena. Howell faħħar is-suċċess taċ-CHOGM li sar Malta s-sena l-oħra li għalkemm gżira żgħira servit ta' punt strateġiku bejn pajjiżi li jirrappreżentaw il-Commonwealth. Din l-attività kienet l-aħħar waħda minn sensiela għall-Prim Ministru Joseph Muscat f'Londra.